Il-Partit Laburista qal li l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil m'għandu ebda kredibilità biex jitkellem dwar meritokrazija u lanqas kompetenza politika. Dan għax fl-aħħar 5 snin ta' Gvern Nazzjonalista Simon Busuttil iffanga kemm felaħ. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ġustizzja Owen Bonnici irreaġixxa għall-aħbar li l-kumpanija li kien involut fiha Simon Busuttil ħadet iktar minn €1,000,000 f'kuntratti fl-aħħar 5 snin. Jina ngħid li Simon Busuttil għandu ħafna xi jwieġeb. Simon Busuttil huwa l-persuna li fl-aħħar sena għamel attak sfrenat fuq kull min qed jagħti kontribut lill-gvern biex jimxi l qudiem. Dan huwa l-persuna illi qed jumilja persuni bisimhom u jgħajjarhom li huma pupazzi tal-gvern. F'konferenza tal-aħbarijiet il-President tal-Partit Laburista, Daniel Mikallef, ukoll insista fuq in-nuqqas ta' kredenzjali ta' Busuttil biex jitkellem dwar il-meritokrazija. Iżda iktar minn hekk talab lil Busuttil biex jiddikjara x'ħaf direct orders, dan hekk kif kuljum qegħdin joħorġu fatti ġodda. Ma ġejniex hawnhekk biex nikkritikaw la direct orders u laqqas il-konsulenzi li jingħataw huma bżonn jużi biex tamministra il-pajjiż imma qegħdin hawnhekk għax nemmnu li biex tiskonġra tkun pur. U Simon Busuttil wara sena jikkritika persuna wara l-oħra fil-pubbliku wieħed issa jistenna x'ħajwieġeb Simon Busuttil għal daw iċ-ċifri. U hawnhekk qed nistaqsuh apparti dak li ħareġ fiċ-ċifri fil-Parlament. Fadal aktar xi joħroġ u nistennew tweġiba minn Simon Busuttil.